Il-maltempata Harry ħallit ħafna ħsara l-infrastruttura, il-bdiewa u s-sajjieda u fis-servizzi essenzjali. Għalhekk l-MPs Maltin appellaw sabiex l-Unjoni Ewropea tipprovdi għajnuna finanzjarja lil pajjiżna. F'dibattitu li sar fil-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Maltin ikkritikaw l-aċċess għal Fond Ewropew ta' Solidarjetà fejn spjegaw li huwa żbilanċjat fil-konfront ta' stati gżejjer bħal Malta. Fil-fatt il-kap tad-delegazzjoni tal-MPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa appella sabiex l-Unjoni Ewropea tkun aktar solidali u effettiva ma' Malta u l-pajjiżi l-oħra li jintlaqtu mill-maltempata Harry. Casa nfassizza li l-ħsara lill-infrastruttura, lill-proprjetà u l-mezzi tal-għajxin kienet drastika u wissa li l-kriterji għall-aċċess tal-fond jagħmluha diffiċli sabiex Malta tirċievi l-għajnuna. Min-naħa tiegħu l-MP Nazzjonalista Peter Aġus kiteb il-Kummissjoni Ewropea fejn saħaq illi l-poplu Malti wawċi qed issofri frott it-tibdil fil-klima. Għalhekk huwa tenna li hija ironija kif meta pajjiżna jeħtieġ l-għajnuna ma jsibx solidarjetà mill-Ewropa. Madanakollu l-MP Thomas Bajada qal il-ġranet ta' Maltemp setgħu ħallew il-familji mingħajr ikel fejn min-naħa tiegħu l-MP Daniel Attard spjega li fil-każ tal-maltempata Harry ħareġ ċar illi t-tibdil fil-klima ma tiddiskriminax bejn l-istati. Intant min-naħa tiegħu Alex Aġus Saliba spjega li l-Unjoni Ewropea għandha tassigura li tingħata l-għajnuna.